Beppe Fenek Adami, illum viċi kap tal-Partit Nazzjonalista, qed jikkunsidra li jikkontesta għar-rwol ta' deputat kap għall-affarijiet tal-Parlament. Ir-rapportat dwar dan il-Malta Today li rimarkat kif għalkemm Fenek Adami kien fit-tmexxija tal-partit li ra żewġ telfiet elettorali konsekuttivi xorta ma qatax qalbu. Flimkien mal-kap Simon Busuttil, ma' Segretarju Ġenerali Rosette Stake, mal-Viċi Kap Mario De Marco u mal-President tal-Eżekuttiv Anne Fenek, Beppe Fenek Adami kien qal li se jirriżenja mill-kariga ta' Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista, sigħat wara t-telfa umiljanti tal-elezzjoni ta' 3 ta' Ġunju. Meta kuntattjat mill-Malta Today, Fenek Adami ma ċaħatx l-għajdut dwar l-interess li jikkontesta għar-rwol ta' deputat kap għall-affarijiet tal-Parlament u insista li fil-politika wieħed qatt ma jista' jeskludi xejn. Il-preżentatur tal-istazzjon tar-radju tal-Partit Nazzjonalista David Stake ukoll qed jikkunsidra li jikkontesta għall-kap tal-Partit Nazzjonalista. Ma' Sunday Times of Malta Stake qal li qed jikkunsidra serjament din il-pożizzjoni għalkemm misen jħabbar id-deċiżjoni uffiċjali tiegħu il-ġimgħa d-dieħla meta jiftaħ il-perjodu tan-nominazzjonijiet. Claudio Grech jiena qatt moħrajn li għalkemm għadu ma ħabbarx il-kandidatura tiegħu għal kap tal-Partit Nazzjonalista għaddej bil-kampanja tiegħu fost deputati u attivisti tal-istess partit. Imkien qrib tiegħu sostnew mal-Gazzetta Kulħadd li se jkun qed janalizza sal-aħħar mument jekk fl-aħħar mill-aħħar għandux ikun kandidat għat-tmexxija. Claudio Grech xejn mu favorit tal-establishment fid-Dar Ċentrali huwa dan li qed iżommu jikkunsidra sal-aħħar jekk għandux jitfa' ismu. Għalkemm il-kulħadd irrapportat li dawk li jafuh fi żmien li kien jaħdem Mostingat qed jgħidulu li dan huwa l-mument tiegħu, inkella qatt. Jekk dan hu minnu ma' Claudio Grech, it-tessirati nazzjonalisti se jkollhom għażla wkoll bejn l-avukat magħruf fiċ-ċrieki tal-partit Adrian Delija, id-deputat Awċi Chris Hyde u DJ David Stake. Kristi De Bono qed tikkunsidra l-kariga ta' viċi kap tal-Partit Nazzjonalista u meta kuntattjata mill-Malta Today insistiet li l-pass li jmiss tagħmlu skont il-pjanijiet tal-mexxej il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista. Fil-fatt kienet kwotata tajt li misa tieħu l-ebda deċiżjoni qabel ma tiddiskutja mal-kap il-ġdid hekk kif il-ġerarkija tal-Partit Nazzjonalista hija importanti ħafna għaliha. Qalet ukoll li għal dan sabet ħafna appoġġ li wassala biex tikkunsidra li toħroġ għal din il-kariga u tkompli tibni fuq il-kontribuzzjoni li tat lil partit fl-aħħar snin. Biex hekk kompli tiddomina l-ispekulazzjoni ta' min jista' jkun qed imexxi l-partit li faċċja 2 mill-ikbar telfiet elettorali fl-istorja politika ta' pajjiżna.